118,000 persuna meqjusa vulnerabbli fosthom persuni li għandhom il-fuq minn 65 sena, nisa tqal u persuni oħra b'kundizzjonijiet kroniċi qed jiġu ordnati biex jiqbu fid-djarhom minħabba t-tixrid tal-virus COVID-19. Dawn jistgħu joħorġu biss f'każ ta' sptar jew xi emerġenza. F'konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li dawn il-miżuri ta' protezzjoni għal dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna se jidħlu fis-seħħ minn nhar is-Sibt li ġej. Dawn il-persuni kollha ħajkunu qegħdin jirċievu ittra mingħand il-tabib Pawlini tal-Gvern fis-sigħat u fil-jumej li ġejjin biex jinformawhom individwalment illi qegħdin f'dil kategorija. Mela dawk il-persuni diabetiċi li qegħdin fuq l-insulina, dawk il-persuni kollha li qegħdin jieħdu il-biologicals, dawk il-persuni kollha li qegħdin jissiltu jew li għaddew mill-kanser li kienu fuq il-kemoterapija f'daw l-aħħar 6 xhur, dawk il-persuni kollha li għandhom immunosuppression, bħalma huma persuni li kellhom transplant, persuni li għandhom HIV u persuni oħrajn, dawk il-persuni kollha li qegħdin fuq id-dialysis, n-nisa li huma tqal kollha, daw kollha jaqgħu f'dil kategorija ta' nies li qegħdin nitkellmu dwarhom li huma iżgħet vulnerabbli għal marda tal-coronavirus. Dawk il-persuni li għandhom mart respiratorju li kien sever biżżejjed biex f'din l-aħħar sena kellhom jidħlu l-isptar għal kura l-isptar. Dawk il-persuni kollha li kellhom mart tal-qalb li kellhom bżonn intervent kirurġiku daw l-aħħar 6 xhur, dawk il-persuni kollha li attendu il-Heart Failure Clinic u dawk il-persuni kollha li qegħdin fuq oral steroid. Chris Fearn spjega li dawk il-persuni li jinsabu fid-dinja tax-xogħol qed jintalbu ma jmorrux għax-xogħol u se jingħataw lif apposta ta' kwarantina. Dan apparti li dawk li jgħoddu 63 sena u m'għandhomx il-kundizzjonijiet imsemmija qed ikun irrakkomandat li wkoll jiqbu fid-djarhom. Id-Deputat Prim Ministru qal li raba ta' dawn il-persuni milquta b'lockdown jew iridu joqogħdu ġewwa magħhom jew inkella jmorru jgħixu f'residenza oħra. Ġifieri jekk inti tgħix ma' persuna vulnerabbli għandek żewġ options jew millum sa nhar is-Sibt issib residenza alternattiva biex tkun tista' toħroġ u tidħol, jew jekk inti ħadd tkun qed tgħix fl-istess dar ma' persuna vulnerabbli trid tibqa' magħha, iva, l-istess kundizzjonijiet. U mbagħad hawn persuni vulnerabbli illi għandhom bżonn min imur jarhom ta' kuljum. F'dawk il-każijiet l-iżjed ħaġa faċli tkun lil dik il-persuna li tmur tarhom dettalment tibqa' fid-dar ma' persuna anzjana u mbagħad allura tiġi iva taħt l-istess kundizzjonijiet li qegħdin ngħidu llum. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar ukoll li b'effett immedjat ġamat ta' aktar minn 5 persuni se jiġu mferxa mill-pulizija u jrid ikun hemm distanza ta' minn tal-inqas 2 metri bejn il-persuni. Qegħdin nagħmluha issa bliġi illi s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tkun qiegħda tiddelega l-awtorità tagħha lill-Pulizija biex fejn ikun hemm ġimgħat fil-pubbliku ta' aktar minn 5 min-nies il-Pulizija tferrixhom. B'tali mod illi jrid ikun hemm mill-inqas distanza ta' 2 metri bejn il-persuni konċernati. Id-Deputat Prim Ministru qal li dawn il-miżuri qegħdin jittieħdu biex jiġi evitat ħruġ bla bżonn. Saħaq li dawk permessi li jistgħu joħorġu għandhom jagħmlu dan għal ħtiġijiet ta' kuljum jew għal xi eżerċizzju ħafif il-bogħod minn persuni oħra. Intant il-Ministru għas-Saħħa qal li hemm pjanijiet biex l-isptar li se jinbena fit-8 ġimgħat b'materjal prefabbrikat isir f'parkeġġ viċin il-bini tal-Isptar Mater Dei. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar ukoll li fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se jkun hemm 120 sodda għal pazjenti tal-coronavirus. Filwaqt li fit-taqsima tal-kura intensiva f'Għawdex is-sodot se jiżdiedu minn 2 għal 20. Id-Deputat Prim Ministru reġa' ċċena l-ħidmet l-awtoritajiet li qed jagħmlu dak kollu possibbli biex il-pandemija tittawwal u bekk is-servizzi tas-saħħa jkunu jistgħu jlaħqu mal-pazjenti li jkunu jeħtieġu l-kura fl-isptarijiet tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.